tfolġiet il-partita, kien fil-bidu li t-tim ta' Rabat mar fuq l-attakk u wara biss 5 minuti rajna li Rabat minn pass mal-linja ta' Gabriele Paolo Zammit kellu xut tiegħu imblukkat. Wara xar minuti nena l-Tarlozi, il-goalkeeper Slimis li l-lum salva Bosta Drabi l-istima, għamil safe sabiħ fuq Zammit wara li kien irċieva minn Braunovic. Ftit wara mbagħad kien Rodri Kaxa f'pożizzjoni tajba li tefa' barra għall-tim tal-Rabat. Rabtin baqgħu jkunu perikolużi, kien hemm xut ta' Petrovic li ġie salvat b'saqajn il-goalkeeper għal Konier u mill-istess azzjoni ta' Konier Joe Gallia jitlef ċans kbir minn taħt il-lasti. Rajna maċċut ta' Emmanuel Azzopardi għal Daftitoli u fil-35 minuta kien hemm ġirja tajba ta' Petrovic dana jiġi waqqa fil-kaxxa minn Magri Overend mill-11 metru mill-penalti iżda Tarlozi jirnexxielu jsalva il-xut ta' Petrovic. Lejt mim l-għol taqsima rajna xut ta' Paolo Zammit li għadda ftit barra fil-baċ. Fit-tieni taqsima, it-tim ta' Sliema forsi daħal aktar flazzjoni, iżda dejjem kienu rabtin li b'mod veloċi bdew ikunu perikolużi. Wara 7 minuti rajna ċans kbir għal Paolo Zammit wara ġirja tul il-ground minn Petrovic iżda Tarlozi imblokka x-xut. Kellu jgħaddi ħafna ħin qabel ma rajna azzjoni oħra tajba u fil-25 minuta kienu rabtin li hawnhekk rajnihom jiskurjaw maru fil-vantaġġ kien hemm ballum innizzel minn għaxaq lil Petrovic li dan xut b'saħħtu minn tarf il-kaxxa għele pal kollox lil Tarlozi. Fil-30 minuta mbagħad kien għaxaq li seta' ċerta r-rebħa tim tar-Rabat iżda dan waħdu qudiem il-goalkeeper tefa' barra. Fil-41 minuta rajna Sliema fejn kellhom hawnhekk fejn jiskurjaw iżda Gregory tilef ċans tajjeb meta ma flok ipprova jixxutja mill-ewwel ipprova jikkontrolla. Fit-43 minuta mbagħad kien hemm żball tal-goalkeeper Ċappara li ftit nistgħu ngħidu kien l-uniku żball li jagħmel Ċappara qabad il-ballum darbtejn. Ir-referi tal-free kick u minn dan il-free kick rajna l- short pass ta' Gregory il-Magri Overend ix-xuttija u jiġi mxellef il-difensur għal ġewwa. Ftit wara f'azzjoni tkeċċa Joe Gallia tar-Rabat u lejn it-tmiem is-Sliema ftit b'sorpriża ma kkwistawx ukoll ir-rebħa iżda Miur tefa' barra għal ftit.